Dan il program è titolo a salire con iniziativa dal Parlamento Europeo. Nsellim lakun l-akal program l-Ewropej. Illum il-ħamis ser nitrattaw suġġett fil-dettal, suġġett li żgur huwa ta' interess għall-pubbliku ġenerali kollu. X'aktarx ħafna minnkom jieħdu interess f'dak li qed jiġri fl-ambjent ta' madwarna u jfittxu jew għall-inqas jagħtu każ tal-informazzjoni dwar il-kwalità tal-arja, tal-ibħra u tal-ambjent tagħna. Iżda kemm hawn minnkom li tafu li kull wieħed minn għandu dritt legali li jingħata din l-informazzjoni. Fil-fatt, grazzi għall-hekk imsejħa Konvenzjoni Aarhus, l-Istati membri li ffirmaw il-konvenzjoni, fosthom Malta u Stati oħra tal-Unjoni Ewropea, għandhom iż-żmien li jipprovdu informazzjoni dettaljata dwar l-istat tal-ambjent. Hawn Malta qed isir ħafna xogħol siwi f'dan ir-rigward, fost inizjattivi oħra l-Awtorità tal-Ambjent u l-Ippjanar qed tipparteċipa fi proġett ta' Twinning Light flimkien mal-Awtoritajiet Ambjentali Awstrijaċi. L-iskop ta' dan il-proġett hu li jiġi msejjaħ il-proċess tal-għotja tal-informazzjoni dwar l-ambjent f'pajjiżna. Segwi dan is-servizz għall-aktar dettalji. Wieħed jista' jgħid li llum il-ġurnata ċittadin Ewropew jassumi u jaċċetta li għandu dritt li jkollu tarif dwar is-sitwazzjoni tal-ambjent ta' madwaru u dwar il-kwalità tal-arja kif ukoll tal-ibħra ta' madwar l-Unjoni Ewropea. Illum il-ġurnata, iċ-ċittadin Ewropew għandu wkoll l-opportunità li jsemma l-opinjonijiet tiegħu dwar id-deċiżjonijiet li jittieħdu u li jaffettwaw l-ambjent ta' madwarna. Mhux hekk biss, iżda jista' jserraħ rasu li dawn l-opinjonijiet jinsemgħu minn dawk li jieħdu deċiżjonijiet li jaffettwaw l-ambjent. Jekk dan ma jkunx il-każ, wieħed għandu dritt li jagħmel oġġezzjoni uffiċjali kontra xi deċiżjoni partikolari. Iżda mhux dejjem kien il-każ li l-pubbliku kellu dritt legali li jipparteċipa fil-proċess tad-deċiżjoni. Dan sar dritt legali meta fl-1998 ġiet iffirmata l-Konvenzjoni ta' Aarhus fil-Beldaniża ta' Aarhus. Il-Konvenzjoni ġiet iffirmata minn 40 pajjiż fosthom Malta. Il-Konvenzjoni Aarhus tagħtina dritt li jkollna aċċess għall-informazzjoni dwar l-ambjent u li nipparteċipaw fid-deċiżjonijiet li jittieħdu f'dan ir-rigward. Il-benefiċċju ewlieni ta' din il-konvenzjoni huwa li ġie mtejjeb il-proċess ta' kif jittieħdu deċiżjonijiet li għandhom x'jaqsmu mal-ambjent ta' madwarna billi jkun hemm il-parteċipazzjoni diretta tal-pubbliku ġenerali u trasparenza tal-istituzzjonijiet pubbliċi. Anke hawn Malta, din il-konvenzjoni qed tiġi implementata b'mod effettiv u fil-fatt l-awtoritajiet Maltin qegħdin jipparteċipaw fi proġett ta' Twinning li huwa finanzjat mill-Unjoni Ewropea sabiex jiġu identifikati inizjattivi oħra bilan li jiġi mtejjeb il-mod ta' kif l-informazzjoni dwar l-ambjent tiġi trasmessa liċ-ċittadin Malti b'mod effettiv. Permezz ta' dan il-proġett qed jiġu analizzati l-mekkaniżmu legali u l-prattiċi istituzzjonali li jeżistu hawn Malta sabiex jiġu implementati l-obbligazzjonijiet ta' pajjiżna taħt il-Konvenzjoni ta' Aarhus. Qed issegwi l-programm l-Ewropej fejn illum qed nitkellmu dwar proġett interessanti li għandu x'jaqsam mad-dritt taċ-ċittadini Ewropej għall-informazzjoni dwar l-ambjent. Aħna tkellimna wkoll ma' Monique Healy, uffiċjal għall-protezzjoni tal-ambjent ġewwa l-NEPA. Ispjegat aktar dwar il-Konvenzjoni Aarhus u x'xogħol li qed twettaq din l-awtorità f'dan ir-rigward. Malta bħalissa diġà qed timplementa din il-konvenzjoni, infatti toffri eżempji tajbin ta' kif qed tiġi implementata speċjalment fir-rigward ta' public participation. Per eżempju, meta jkun hemm studju dwar l-impatt ambjentali fuq xi proġett, il-pubbliku qed jingħata ċans illi jipparteċipa f'dan l-istudju u anke meta nagħtu permessi jiġi biex joħroġ permess għall-installazzjoni ġdida, il-pubbliku qed jiġi wkoll ikkonsultat. Barra minn hekk ta' min isemmi illi bħalissa għadu kemm ġi minux ħafna adottat il-lat dwar l-organizzazzjonijiet volontari li bażikament qed jagħti is-saħħa lill-entitajiet non-governattivi biex jkunu rikonoxxuti bħala entitajiet individwali.
dinja xi ħaġa li kienet fil-konvenzjoni, kienet provision tal-konvenzjoni li issa qed tiġi implementata. Qed jiġi wkoll proposed att dwar l-aċċess tal-informazzjoni u malli dan jiġi adottat il-pubbliku id-drittijiet tal-pubbliku se jiżdiedu anke se tiżdied it-trasparenza dwar ix-xogħol li qed jagħmlu l-awtoritajiet pubbliċi. Bħal f'kull pajjiż ieħor hemm potenzjal il-sitwazzjoni titjieb. Infatti il-MEPA flimkien mal-Aġenzija Ambjentali tal-Awstrija bħalissa qed jagħmlu dan it-twinning li semmejt inti li huwa twil 12-il xahar diġà beda u li huwa co-funded mill-Unjoni Ewropea. Da twinning s'issa li jagħmel ra xi xaw f'Malta x'mezzi legali jew u ra wkoll xi proċeduri jew biex tiġi implementata l-konvenzjoni. Dik kienet Monique Healy, uffiċjal fiħdan il-MEPA. Tkellimna wkoll mal-ambaxxatriċi tal-Awstrija, Dr. Caroline Goodenough, dwar il-proġett ta' twinning li għaddej bħalissa bejn l-awtoritajiet Awstrijaċi u dawk Maltin. Twinning was introduced by the European Commission in 1998. And the idea was to bring together experts from the administration and justice systems from old EU countries with those of future member states. And this transfer of expertise should help the future member states to strengthen their capacities for implementing the EU laws. And beyond this, EU twinning projects have proven to be extraordinarily useful by the simple fact of bringing together experts from various fields, creating contacts, creating friendships, which will last. Austria has been one of European pioneers for several years and has received several awards for their activities in this area. And in this sense, we think that we can provide some knowledge. Għadek kif segwejt lill-Dr. Caroline Goodenough, l-ambaxxatriċi tal-Awstrija, li spjegat l-iskop u l-benefiċċji ta' Twinning Light Project li għaddej bħalissa bejn l-awtoritajiet Awstrijaċi u l-MEPA. Bħal dejjem, jekk trid terġa' segwi dan il-programm jew xi programm ieħor tal-Ewropej, tista' żżur is-sit www.ewropej.com. L-Ewropej jintwera ta' kuljum fuq dan is-sit. Jekk tixtieq tibgħat xi kummenti jew mistoqsijiet dwar l-Unjoni Ewropea, tista' tibgħat email fl-indirizz info@ewropej.com. Jekk għandek xi mistoqsija dwar is-suġġett li trattajna llum, tista' tagħmel kuntatt mal-Uffiċċju tal-Informazzjoni tal-Parlament Ewropew li jinsab il-Belt billi tibgħat email fuq l-indirizz epvaletta@europarl.europa.eu. Nixtieq nirringrazzja lill-isponsors tiegħi Kukaj ta' The Warehouse ta' Sliema l-Ħwejjeġ, lill-Franċeska Rizzo għal make-up u lill-Roberta minn Shine on Her Studio għal xari. Infakkarkom li l-Ewropej huwa programm kofinanzjat mill-Parlament Ewropew. L-Ewropej xandar kuljum bejn it-tnejn u l-ġimgħa qabel l-aħbarijiet prinċipali ta' 8:15, b'repetizzjoni wara l-aħbarijiet ta' 11 ta' filgħaxija u b'repetizzjoni oħra fis-sitta u nofs ta' filgħodu. Il-kumplement tas-serata t-tajba. Nilġaqgħu għadha. Il Parlamento Europeo.